6 snin mindu pajjiżna daħħal id-dritt tad-divorzju, aktar minn 2200 koppja ħadu d-divorzju f'Malta u Għawdex. Il-maġġoranza tagħhom ingħataw sena wara li daħlet il-liġi meta ntlaqgħu aktar minn 400 divorzju. One News tkellem mal-Avukat Deborah Schembri li fissret id-differenza illi għamlet din il-liġi fil-ħajja ta' bosta nies. Hello, net għandek nies li għandhom iktar drittijiet ċivili, jiġifieri naħseb li kienet qabża ta' kwalità, il-pajjiż mar għall-aħjar definitivament. Imma jieħdu biss bażikament minn verament għandu bżonnu u minn ridu jekk tara l-istatistika mhijiex statistika allarmanti. Jew jieħdu dak il-persuna illi jixtieq jerġa' jiżżewweġ, illum il-ġurnata jista' wkoll japplika għalih jekk irid xi ħadd illi jista' jidħol f'koabitazzjoni ġala darba. Dan il-gvern għamel ukoll qabża fi kwalità hemmhekk u issa għandna liġi tal-koabitazzjoni. Pass pożittiv li fissru wkoll it-terapista tal-familja Charles Azzopardi qal li qabel ma ddaħħal id-divorzju l-kampanja favur din il-liġi dejjem saħqet li l-liġi se topera favur il-familji u mhux bilan li tkisser iż-żwiġijiet. Jifhmu familja within the state's legal framework. Ġifieri nkun nixtieq jien li t-tfal ikollhom il-kunjom, li t-tfal ikunu f'dan il-qafas ta' żwieġ mhux sempliċement poġġejna flimkien u waqfet. Imqabbel ma' pajjiżi oħra, l-ammont ta' divorzji li jittieħdu f'pajjiżna mhumiex kbar. L-Avukat Schembri saħqet li dan isir sabiex ikun hemm bidla pożittiva fil-ħajja tal-familja. La konkreta iktar nara għal pożittiv l-iktar għat-tfal. Li jkunu tfal li issa ikunu minn relazzjonijiet illa qabel il-ġenituri ma setawx jiżżewġu, illum il-ġurnata jistgħu jiżżewġu. Naħseb dik kienet qabża ta' kwalità. Mistoqsija tara x'lokal tibdil fil-liġi, Deborah Schembri qalet li l-liġi bilanċjata. Jiena sinċerament naħseb li hija liġi bilanċjata ħafna. Jiġifieri jiena ma nħoss li hemm affarijiet li qed jiġu flegjati li mhumiex jaħdmu, il-qrati qed jaħdmu tajjeb biha, il-ħin li inti tistenna mhuwiex wieħed twil, jiġifieri mhijiex qed toħloq backlog lanqas fil-qrati tagħna, in-nies qegħdin jinqdew is-servizz huwa tajjeb u naħseb li hemm ukoll il-bilanċ, il-fatturi li trid tkun ilek separat 4 snin, ilaħħaq ukoll ma' dak il-fattur ta' bilanċ biex inti speċi dak li jkun ma jaġġilx biex jerġa' jidħol fi żwieġ ieħor forsi ftit qabel prematurament biex ngħidlek li mbagħad tista' toħloqlu problema oħra fi żwieġ li jmiss. It-terapista Charles Azzopardi żied jgħid li permezz ta' dħul tad-divorzju minxtaq dan id-dritt qed jingħatalu ċ-ċans. Sostna li d-divorzju ma jpoġġi l-ebda periklu fuq is-separazzjonijiet u wisq anqas fuq iż-żwieġ. Ġifieri mhux kull min jissepara jmur għad-divorzju, għax dik importanti li ngħidu wkoll għaliex ikun kuntent bl-status quo. Ġifieri ma jfissirx li kull min jissepara jrid jerġa' jiżżewweġ, imma min irid jagħmilha hemm l-option li jista' jagħmilha. Ġifieri ma naħsibx li s-separazzjoni hija xi ħaġa li qed tonqos, naħseb qed tiżdied, imma qed tiżdied għaliex hemm ħafna problemi fis-soċjetà, hemm ħafna problemi fir-relazzjonijiet, hemm ħafna pressjonijiet ta' ħin.